Il-figolli huma waħda mill-aktar tradizzjonijiet popolari matul żmien il-għid. Però żgur li figolla bħal dik li qed tinħadem fil-fabbrika tal-kumpanija Maypole mhijiex waħda daqstant komuni. Fil-fatt din il-figolla li qed issir wara inizjattiva tas-Soċjetà Filarmonika Pinto San Bastian hija magħmula minn 150 kilo dqiq, 100 kilo lews, 150 kilo zokkor, 1500 bajda u 50 kilo kisi tal-fondant. Iż-żewġ pastiċċiera li qed jaħdmu fuq din il-figolla spjegawna li ser idumu jaħdmu madwar 50 siegħa sabiex ilestuha kompletament. Le, l-isfida li fiha dil-figolla li tkun l-ikbar waħda. Tifhem, bħala kumpanija tgħin l-għaqdiet ovvjament bħalma dejjem ngħinu, nagħmlu anke il-bezzun, eżempju fil-Casa l-Fornaro li jkun l-ikbar bezzun, u din hija sfida ikbar mis-sena l-oħra x'ħan nagħmluha ikbar nerġgħu mis-sena l-oħra. Din il-figolla li tirrappreżenta s-simbolu prinċipali tal-għid, il-ħaruf, ser tkun qiegħda tinqasam mal-poplu Ormi nhar il-Ħadd il-Għid wara l-purċissjoni tal-Irxoxt. Figolla li kollu minnha ser ikun qed jinqasam ma' diversi għaqdiet volontarji f'pajjiżna. Tkellimna ma' Simon Falzon, rappreżentant tas-Soċjetà Filarmonika Pinto, dwar din l-inizjattiva li qed tittella t-tieni sena konsekuttiva. Is-sena għaddiet sfortunatament waqt il-purċissjoni kienet mill-maltemp inqala l-maltemp u ma stajniex jiġifieri nagħmlu l-qulan tagħna. U dis-sena ħadna l-opportunità rġajna għamilnija kabbanija daqsxejn. Sadan it-tant laqda Pinto nhar ħamis ix-xirka ser tkun qed torganizza wkoll mixgħela fi Pjazza San Bastian.